Wara pressjoni qawwija Justine Caruana rriżenjat minn Ministru għall-Edukazzjoni it-tieni darba li kellha tirreżenja mill-Kabinett f'leġislatura waħda. Fist-qarrija qasira l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħabbar li Caruana tat ir-reżenja tagħha lill-Prim Ministru li ma rriżenja huwa aċċetta. Dan hekk kif minħabba li ma kienx kapaċi huwa nnifsu li kkeċċija minn Ministru wara rapport kundannabbli tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Issa spiċċat ir-reżenjati waqt li l-iskejjel jinsabu arkub tehom għax ma jafux se jkun qed jiġri minnhom fil-ġimgħat li ġejjin. Dan kollu wara li r-rapport ta' George Hisler ikkundanna l-kuntratt deskritt bħala wieħed abbużiv u li kisser il-kodiċi ta' etika li jingħata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni lis-sieħeb ta' Justine Caruana Daniel Bogdanovic, kuntratt li minnu l-eks footballer daħħal 15,000 euro. Fir-rapport intqal kif il-Pulizija għandha dmir tinvestiga dan il-każ permezz ta' investigazzjoni kriminali b'uffiżi li jistgħu jwasslu saħansitra għal pena massima ta' 6 xhur priġonerija. Fuq il-medja soċjali, Caruana saħħet li mhux se tkun qed tikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fil-waqt li attakkat ir-rapport ta' George Hisler u saħħet li se tkun qed tikkontesta skont il-liġi. Din hija t-tieni darba li Justine Caruana kellha tirreżenja tul din il-leġislatura wara li f'Jannar tal-2020 irriżenjat minn Ministru għal-Għawdex. Minkejja l-aħħar riżenja tagħha minn Ministru hija xorta waħda għażlet li tibqa' igranfata mas-siġġu parlamentari tagħha, għad-differenza ta' Silvio Cristi li jumejn ilu irriżenja minn Deputat Parlamentari Laburista. Intant aktar kmieni il-kellima tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja u l-Governanza tajba Carol Aquilina u Therese Comodini Cachia rispettivament saħqu li l-kwistjoni ta' Justine Caruana ma tistax tibqa' tkarkar. Għal daqstant, talbu li l-speaker biex din il-ġimgħa stess issejjaħ laqgħa tal-Kumitat għall-Standards fil-ħajja pubblika u jekk huwa diffiċli li jsir laqgħa din il-ġimgħa huma qed jinsistu u disposti li jiltaqgħu meta jrid il-ġimgħa dieħla għaliex ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards irid jiġi diskuss mill-aktar fis possibbli.